Fit-3 ta' Ottubru tal-2020 il-Papa żar il-Belt Għażiża ta' Assisi u fuq il-qabar ta' San Franġisk ta' Assisi iffirma dokument ġdid, enċiklika fuq il-fratellanza umana, fuq il-fatt li aħna il-koll aħwa tal-istess missier. Id-dokument jibda b'żewġ kelmiet bit-Taljan, Fratelli Tutti, li huma l-ewwel żewġ kelmiet minn ittra li San Franġisk ta' Assisi kiteb lill-aħwa tiegħu irġiel u nisa. Il-Papa iqassam dan id-dokument sabiħ fit-8 paragrafi. Fl-ewwel wieħed jagħmel dijanjosi ta' fiex qegħdin fid-dinja u fi sħab imdallam li jara l-Papa jara dinja magħluqa fiha nfisha. Fit-tieni paragrafu, fit-tieni kapitlu l-Papa jieħu il-parabola ta' Sammaritan it-tajjeb fejn Ġesu jallimna minnu l-proxmu tagħna. Il-fratellanza universali titħares lejn din il-parabola biex ngħidu hekk biex nitalmu l-koll li l-proxmu dak li huwa qrib tiegħi u minnu. Mingħajr preġudizzi, imma bil-konvinzjoni li aħna l-koll aħwa tal-istess missier. U fil-fatt il-Papa fit-tielet kapitlu jitkellem dwar dinja li tkun iżjed miftuħa u allura se tkun iżjed integrata, se tilqa' lil kulħadd mingħajr ma tħares lejn it-tikketta dak li jkun jew inkella lejn min hu fis-soċjetà jew x'għandu x'joffri. Il-fratellanza mingħajr fruntieri. Fil-fatt il-qalb miftuħa ta' din id-dinja ġdida li jixtieq il-Papa u li qed jitlob u jippromuovi hija dinja fejn il-frontieri huma utli imma m'għandhomx ikunu ħitan li jisseparawna. Aħna wara kollox il-koll kemm aħna għandna it-toma lokali tagħna, imma dan hija rikkezza li meta nħaltu naqsmu tagħmel lil kull wieħed waħda minnha iżjed rikki. Fil-5 kapitlu il-Papa jitkellem dwar politika ġdida, politika li tħares lej il-ġid komuni mhux biss intern jew tal-pajjiż, imma l-ġid komuni tad-dinja bħala id-dar komuni tal-bnedmin kollha. Il-politika hija att u espressjoni ta' mħabba imma trid tkun mibnija mhux fuq l-interess personali imma fuq il-promozzjoni tal-ġid komuni. Il-Papa jitkellem fil-kapitlu 6 jitkellem dwar id-dialogu u l-fratellanza u l-biberija bħala l-bażi tas-soċjetà. U din tkun biberija bbażata fuq il-verità. Nistgħu ngħidu li il-qalb it-tajba tas-Samaritan it-tajjeb tallimna kif għandha tkun din il-fratellanza li aħna nkunu viċin ta' xulxin u b'mod speċjali ta' dawk li huma l-iżjed batuti. Fil-kapitlu 7 il-Papa jitkellem fuq din il-kultura li niltaqgħu flimkien, li aħna nibnu l-paċi li hija arti u arkitettura billi nlaqqgħu l-xulxin u niltaqgħu flimkien. Ovvjament fid-dinja tal-Covid din il-ħaġa fiżikament mhux dejjem tkun possibbli, imma żgur nistgħu nippreparaw il-qalbna biex aħna nilqgħu lil min ħabbat fuq il-bib ta' xtutna u ta' qalbna u niftħu qalbna għal xulxin. Il-Papa jitkellem fuq ir-rikonċiljazzjoni, jgħid li mhux kwistjoni li tinsa, imma li inti kull meta tiftakar iġġedded ir-rieda tal-paċi u tal-maħfra. U jitkellem fuq l-inġustizzja tal-gwerra anke fiċ-ċirkustanzi l-iżjed estremi u anke fuq l-inġustizzja tal-pjena tal-mewt li jgħid li qatt ma tirrispetta d-dinjità tal-bniedem. L-aħħar kapitlu iħares lejn ir-reliġjonijiet u l-Papa jitlob li r-reliġjonijiet minflok ikunu mezz ta' violenza fid-dinja u ta' firda isiru mezz ta' fratellanza bejn il-bnedmin. L-enċiklika Fratelli Tutti tispiċċa b'żewġ talbiet li għamel il-Papa talba lil ħalli għax aħna l-koll ulied tal-istess missier u talba nisranija ekumenika biex aħna l-insara nkunu xhieda ta' din il-fratellanza universali.